Is-sena li għaddiet kważi waslu pajjiżna 2 miljun turist. Fil-fatt l-istatistika konfermat kif bejn Jannar u Diċembru tas-sena li għaddiet waslu f'pajjiżna iktar minn 1,988,000 turist. Min figuri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, irriżulta li tul din il-leġislatura l-ammont ta' turisti li żaru pajjiżna żdied b'9 miljun. Żieda li fil-passat kienet irreġistrata fuq medda ta' 20 sena. L-ammont ta' turisti li żaru Malta l-ewwel darba żdied b'11% fil-waqt li terz tat-turisti ġew pajjiżna għat-tieni darba jew iktar. It-tul medju ta' btala kien ta' 7.6 iljeli. L-iktar żewġ tiswieq b'saħħithom baqgħu ir-Renju Unit li attira ma' 600,000 turist is-sena li għaddiet segwit mill-Italja. Iżda l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis innota li ma kienux biss in-numru ta' turisti illi żdiedu tul 2016. Importanti wkoll kemm daħħalna mit-turiżmu, daħħalna iktar minn 1.7 biljun flus fl-ekonomija tagħna u 70 miljun aktar mis-sena 2015 u dan jimlena kuraġġ biex inkomplu naħdmu il-Gvern is-settur privat biex l-2017 tkun sena ta' benefiċċju, il-benefiċċju ma jkunx biss għall-operaturi tal-lukandi għas-sidien, però jkun ukoll għal ħaddiema kollha f'dan is-settur. Il-Ministru Zammit Lewis kienet jitkellem f'konferenza organizzata lil laqdiet u lir-rappreżentanti kollha tas-settur turistiku u li tula l-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar kif dawn ir-riżultati ma jiġux waħedhom, iżda huma riżultat ta' kooperazzjoni kontinwa bejn is-settur pubbliku u privat, direzzjoni ċara u effettiva u ideat innovattivi ta' swieq ġodda u miżuri kompetittivi. Fost l-oħrajn semma t-turizmu mediku, dak sportiv u kif ukoll it-tiġijiet li qed jingħataw iżjed prominenza u li qed iżidu l-viżibilità ta' pajjiżna mat-turisti. It-turizmu huwa wieħed mill-pilastri ewlenin tal-ekonomija Maltija u jikkontribwixxi għal madwar 15% tal-prodott domestiku gross, filwaqt li ħaddem minn tal-inqas 29,000 ħaddiem. Iżda, fi kliem il-Ministru Zammit Lewis, pajjiżna jiflaħ iktar turisti. Loba qiegħda mhux biss numri, però rridu nimmaneġġjaw in-numri għad baqa' ħafna iktar capacity bej Ottubru u Marzu. L-isforzi tagħna imorru hemm biex inġibu settur turistiku iktar sostenibbli u se nkomplu f'din id-direzzjoni.